Hija qasma fil-grupp parlamentari Laburista li ila ma tinħassa minn żmien Joseph Muscat u ħafna Laburisti ġenwini huma urtati għal mod illi mexa bih Robert Abela illi qabad imbotta din il-liġi tal-abort mingħajr mandat elettorali tant illi fi kliem is-sorsi li kellmuna miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Abela irnexxu jdawwar lil kulħadd kontrih, litteralment taqqad pajjiż sħiħ kontrih, bir-riżultat li possibilment se jispiċċa jkollu xorta jemenda din il-liġi li tant ftaħar biha għaliex skontu hija l-aqwa draft. Diċitura tal-liġi tipprovdi l-aħjar drafting kif inhi. Il-pressjoni fuq Robert Abela minħabba l-liġi tal-abort ġejja minn kullimkien mhux biss tobba u esperti iżda anke minn nies li jissimpatizzaw ma' kampijiet politiċi varji u saħansitra persuni li m'għandhomx affiljazzjonijiet politiċi. B'ħafna fuq il-medja soċjali jinsistu li l-gvern m'għandux idaħħal l-abort li l-isbaħ rigalu għal-ħajja u li mara tqila għandha tingħata l-għajnuna. Ipokrezija, toqtlu xi trabi, no to abortion u barax ta' kummenti li ċanfru bl-aħrax l-attitudni tal-Prim Ministru. Oħrajn qalu li issa li ġej il-miliet irridu nħallu t-tarbija titwieled biex tgawdi l-ħajja. B'kummenti oħra indikaw li l-gvern irid biss idaħħal l-abort inkiss inkiss u li Robert Abela juża it-tattika tal-bżar fl-għajnejn. Il-Partit Nazzjonalista ilu mill-bidunet jagħmel pressjoni fuq il-gvern biex ibiddel din il-liġi tal-abort dan fil-waqt li 80 espert resqu emenda importanti li tneħħi kull diġitura vaga li fiha din il-liġi. Intant kollox jinsab lest tal-protesta nazzjonali li sessirna leħat li ġej fil-Belt Valletta. Din id-dimostrazzjoni se tibda fit-tlieta ta' wara nofsinhar minn quddiem Kastilja. Bil-marċ ta' protesta jibqa' sejjer sa triq ir-Repubblika.